Il-talent lokali fil-qasam tal-motorsport kompla jikseb reputazzjoni tajba kif grupp ta' studenti mill-Università ta' Malta ġabu riżultati tajbin ferm wara li kkompetew f'Silverstone ir-Renju Unit. L-studenti Maltin ipparteċipaw fil-Formula Student fost 121 kompetitur minn universitajiet differenti minn madwar id-dinja. Il-kompetizzjoni kienet maqsuma f'żewġ sezzjonijiet ta' avvenimenti dawk statiċi u oħrajn dinamiċi. L-avvenimenti statiċi jinkludu skrutinju dwar spejjeż u mudell ta' bejħ għal karozza. Parti minn hekk kien hemm ukoll avvenimenti dinamiċi li jinkludu l-accelerazzjoni tal-vettura, l-skidbet, l-sprint u l-endurance race. Il-Maltin ġew l-ewwel fit-tellieqa prinċipali tal-endurance b'24 dawra maċ-ċirkwit. Fil-kategoriji l-oħra kollha klassifikaw mal-ewwel 10 postijiet. It-tim Malti hu kompost minn madwar 20 student minn fakultajiet differenti li jaħdmu fuq proġetti bħal dan wara l-ħin tal-istudji tagħhom filwaqt li jaħdmu ma' kumpaniji lokali sabiex joħolqu dak li joħolmu għal kompetizzjonijiet bħal dawn. Il-Viċi President tat-tim Malti Ejden Azzopardi spjegalna kif din il-kompetizzjoni tħejju tlaqqa lil dawk kollha li tinteresshom id-dinja tal-motorsport mill-lat tal-inġinerija. Dan japplika wkoll għal kumpaniji li jgħinu lit-timijiet kif jispjega Azzopardi. Dejjem importanti żomm f'moħħok li minn kumpanijiet jgħin jisponsorjaw timijiet oħra u anke ġieli lilna huma kumpaniji li jixtiequ jagħmlu recruitment għal timijiet kbar tal-Formula 1, motorsport ieħor li qed jagħtu l-opportunità l-istudenti jitgħallmu u mill-tagħlim tagħhom li jistgħu jgħaddu fil-futur lil timijiet kbar anke jagħmlu ċerta riċerka li japplikaw f'karozzi tal-Formula 1 jew tal-motorsport ieħor. Ir-regolamenti ta' din il-kompetizzjoni tagħmel aktar diffiċli sabiex wieħed ikollu karozza kompetittiva, speċjalment minħabba limitazzjonijiet finanzjarji. Qabel il-karozzi jkunu eliġibbli biex jikkompetu, jgħaddu minn studju ta' skrutinju skont l-istess regolamenti b'diversi kompetituri ma tħallewx jgħaddu għal kompetizzjoni. Fil-fatt it-tim Malti ra li jsib bilanċ bejn l-eżekuzzjoni tal-prodott finali u l-affidibilità tal-karozza filwaqt li jibqgħu fil-parametri tal-linji gwida. Bernard Vella li ħadem fost l-oħrajn fuq il-ġeometrija tas-suspension spjega x'materjali intużaw fil-proġett. Iċ-ċażi primarjament kien magħmul minn T45 steel li mbagħad bdejna naqduh flimkien bil-welding, li mbagħad kellna xi body buildings ukoll tal-carbon fiber, ħafna drive shafts u anke uprights u ħabbiet eżempju saru mill-aluminium biex ikunu ħfief. U minn hemmhekk anke kellna ċertu materjaliet li forsi tgħidulhom premium bħal magnesium li ntużaw għar-rimmijiet. Is-sigurtà tax-xufier u dawk preżenti fit-trakka kienet ta' priorità wkoll anke skont ir-regoli. Fil-fatt Martina Bela li ħadem fuq is-sistemi elettriċi tal-karozza spjegalna kif il-karozza kellha tintefa' minn barra u minn ġewwa fuq sistemi elettriċi oħra. Biċċiet oħrajn illi mbagħad għamilna aħna li huma separati mis-safety huma eżempju dashboard li għamilni aħna bħala custom. Allura dik kellna bżonn inġbu l-parts għalija niddiżinjaw boards għalija u mbagħad nwerja u nibnuha ovvjament issib problemi u tirranġhom matul iż-żmien.